Malta ingħaqdet mal-bqija tad-dinja biex tfakkar il-jum id-dedikat għall-arfin dwar l-awtiżmu. F'konferenza brabta mal-ħidma li wetta il-Kunsill Konsultattiv dwar l-Awtiżmu, iċ-Chairperson Dr. Alistair De Gaetano qal li Malta għall-ewwel darba qed tħejji strateġija nazzjonali dwar l-awtiżmu li se sservi bħala linja gwida. Ma nkissru silos differenti li jeżistu fejn hemm l-awtiżmu u jkollna approach wieħed għal Malta sabiex aħna mhux biss nġildu u naħdmu għad-dritti ta' persuni fi fixu tal-awtiżmu u l-familji tagħhom imma wkoll ikunu eżempju barra minn Malta. Is-Segretarju Parlamentari Anthony Agius De Celis semma 3 prinċipji li fuqhom trid timbena l-istrateġija li huma l-aċċessibilità, l-inklużjoni u s-seta'. Irridu li din l-istrateġija fil-qalba tagħha ikun hemm persuni mill-isfera kollha tal-awtiżmu li qegħdin jipparteċipaw b'mod ħaj u b'mod dirett. Agius De Celis qal li Malta permezz tal-Kunsill Konsultattiv dwar l-Awtiżmu kienet strumentali biex għall-ewwel darba fl-istorja tellet sessjoni ta' dialogu immexxija miċ-Chairperson tal-Kunsill għall-Awtiżmu. Dan id-dialogu kellu sem ta' esperti mill-membri tal-Kumitat tal-Ġnus Magħquda dwar id-drittijiet ta' persuni b'diżabilità u kelliema oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.